Antonello Bella jselmilkom u jagħtikom merħba għal 129 programm mis-sensiela botta u risposta. Illum kif qegħdin taraw għandna programm differenti minn tas-soltu, ma qabel ma niftħu l-aġenda tagħna xtaqt li ngħid tliet affarijiet ta' malajr li m'għandhomx jaqsmu essaġġ ma' dak li ħaniddiskutu llejla. L-ewwel nett nixtieq nawgura fejqan ta' malajr lil żewġ plejers ta' Fgura United, Dylan Caruana u Alan Abdelrahman li l-bieraħ filgħaxija kienu involuti f'inċident ikraħ ħafna waqt il-logħba li kellna mill-kampjonat BOV Challenge League bejn Fgura United u St Andrews. Għal daqstant nittamaw anki li nafu li hemm plejer minnhom jinsab f'koma. Nittamaw illi ma jdumux, ma jirkupraw u idealment naraw lura fil-pitch tal-futbol fl-aqwa kondizzjonijiet. Ukoll nixtieq nawgura fejqan ta' malajr lil-mara partikolari illi il-bieraħ kellha inċident fil-VIP tant li ttieħdet ukoll b'ambulanza lejn l-isptar wara l-logħba Naxxar Lions kontra Birkirkara. Apparentement jidher li mill-informazzjoni stajna niksbu din kienet il-mara ta' wieħed mill-plejers Naxxarin, għal daqstant nawguraw lilha wkoll fejqan ta' malajr, kif ukoll sfortunatament il-bieraħ kelli daħlu li rapport ukoll illi wara l-partita bejn Hamrun Spartans u Florjana, l-logħba kruċjali li kellna mill-kampjonat BOV Premier, apparentement jew Health Malta Premier League, skużawni, apparentement kien hemm xi inċidenti wara l-logħba illi nixtieq nikkundanna b'fermezza kbira f'ismi u f'isem it-tim kollu tal-Kamra Sportiva. Dawn mhux affarijiet li rridu naraw fil-ground tal-futbol. Vera li forsi l-adrenalina titla' ftit anke fiċ-ċirkostanzi tal-fatt illi kien hemm gowl li ġie skurjat fl-aħħar, imma xorta waħda ir-rispett għandu jkun hemm dejjem anki wara logħbiet bħal dawn. Għal daqstant nixtieq nikkundanna bl-akbar insistenza ukoll dawn l-inċidenti deplorevoli illi kellna l-bieraħ. Ovvjament remarka żgħira forsi se titieħed ukoll bħala kritika kostruttiva, naħseb li f'dawn it-tip ta' logħbiet li jkun hemm naqra min jieħu ħsieb iżomm l-ordni fuq barra ukoll tal-istadium ma tagħmilx ħażin. Ovvjament qiegħed nitkellem mill-informazzjoni li għandi dak il-ħin kont qiegħed nieħu xi intervisti għal stazzjon li miegħu ukoll qiegħed nikkollabora rigward din il-logħba. Insomma, qegħdin taraw panel differenti minn tas-soltu, illum se nitkellmu fuq il-kampjonat dinji tal-Formula wieħed illi sa fl-aħħar wasal biex jibda. Qabel xejn, Andrew nsellimlek. Nsellimlek Antonello l-lejl it-tajjeb naturalment u nirringrazzjak pas-soltu tal-istedina. U qabel ma nibdew nintroduċu l-mistednin li għandna llejla naraw naqra żewġ affarijiet. L-ewwel qed infakkarkom li qegħdin live feel free li tintervjenu u tgħidu tagħkom fuq id-diskussjoni li se jkollna llejla fis-sezzjoni li għandna miftuħa tal-kummenti, imma qabel xejn naraw naqra x'inhuma t-temi tal-programm. Għal daqstant inħalli l-mikrofonu f'idejn l-announcer tagħna Janika Rapinet ħalli tgħidilna ftit ukoll il-lejla li huma l-argumenti prinċipali li se niddiskutu. Janika, fidejk. Temi ewlenin għall-programm tal-lejla. Opportunità ta' glorja għal Mercedes u l-Ferrari. Honda taħt pressjoni wara testijiet mill-iktar diżastrużi. Ir-regolamenti ġodda u kif dawn ser jaffettwaw l-isport. Mela, grazzi għamek Janika tal-intervent tiegħek fil-programm tal-lum bħas-soltu impeccabli. Naġu biex nintroduċu l-mistednin li għandna l-lejla magħna. Bħas-soltu bi pjaċir nilqgħu fostna lill-ġurnalista akkreditat mal-FIA Pierre Vella. Pierre, nsellimlek u merħba lura magħna. U merħba lura magħna wkoll il-ko-amministratur tal-forum fil-paġna soċjali ta' Facebook Dilettanti Maltin tal-Formula wieħed Mario Azzopardi. Welcome back lila ukoll Mario. Mela, qabel ma nibdew id-diskussjoni per se, tajjeb illi nagħtu naqra ħarsa lejn min huma s-sewwieqa u t-timijiet li se jkollna jieħdu sehem matul il
il-kampjonat li se jibda il-ġimgħa d-dieħla għal dastant blajnuna tal-grafika naraw naqra min se jkunu s-sewwieqa u t-timijiet li għandna. Mela, il-Champions McLaren illi din is-sena ħajkunu wkoll mill-ġdid b'Magna Mercedes u s-sewwieqa konfermatissimi iċ-Champion tad-dinja Lando Norris li din is-sena ħajkun bin-numru 1 u Oscar Piastri bil-81. Għandna mbagħad il-Mercedes li ħajkunu mill-ġdid b'George Russell bi-63 u bin-numru 12 Andrea Kimi Antonelli fil-waqt illi ir-Red Bull din is-sena ser ikollhom Magni Ford numru ġdid għal Max Verstappen li ser jkun qed isuq bin-numru 3 u teammate ġdid il għaliex fit-tieni karozza tar-Red Bull din id-darba għandna lil Isaac Hajar. Għat-tim tal-Ferrari kollox l-istess. Charles Leclerc illi wkoll il-bieraħ tlura iż-żewweġ l-sieħba tiegħu Alexandra awguri lil Leclerc għal dina l-aħbar feliċi u Sir Lewis Hamilton 16 u 44 in-numri tat-timijiet tas-sewwieqa ta' Maranello. Il-Williams l-istess tim Carlos Sainz 55, Alex Albon 23, Magna Mercedes ukoll fil-waqt li Racing Bulls Magna Ford din is-sena ukoll Liam Lawson konfermat bin-numru 30 u l-unika debuttant li għandna matul dan l-istaġun Arvid Lindblad bin-numru 41. L-Aston Martin, Magna Honda, suppost ħanejdu hekk, issa bad nitkellmu aktar il-qudiem, 14 Fernando Alonso u 18 Lance Stroll, fil-waqt li għattim tal-ħass Magna Ferrari ukoll bi-30 Esteban Ocon u bil-87 Oliver Bearman. Minħa tal-Audi mbagħad għandna l-Audi li ħajkun tim ġdid li ser ikollna fil-Formula 1 din is-sena se jkunu tieħdu post it-tim tas Sauber, però baqgħu l-istess driver line-up is-27 Nico Hülkenberg u il-5 Gabriel Bortoleto. Għat-tim tal-Alpin Magna ġdida wkoll Mercedes bin-numru 10 Pierre Gasly u bin-numru 43 Franco Colapinto. Minħa tal-Cadillac li huwa tim ieħor kompletament ġdid li ser ikollna fil-Formula 1, it-tieni tim Amerikan li għandna fil-grid Magna Ferrari u żewġ sewwieqa veterani. Il-numru 11 Sergio Perez u il-numru 77 Valtteri Bottas. Mela, Andrew, nixtieq kittina naqra introduzzjoni għal dan il-kampjonat li ser ikollna. Mela, wasalna, irġajna wara ħafna stennija tista' tgħid, speċjalment fid-dawl tal-fatt li għandna regoli ġodda din is-sena. Nibdew jekk alla jrid nhar il-ħadd li ġej ġewwa l-Awstralja għandna staġun ta' 24 telliqa rġajna li ħatkun sfida. Hemm ħafna x'wieħed jista' jgħid. L-ewwel nett Lando Norris se tiddefendi t-titlu li ħal l-ewwel darba sena oħra. Magni ġodda fejn la ma jkollna għal 12 sena issa tista' tgħid. Allura wieħed irid jara u ħafna enfasi fuq l-electrical output, iktar batterija milli internal combustion engine fit-taħlit qed ngħid li rookie wieħed biss dis-sena fejn sena oħra kellna 6 jekk m'iniex sejjer żball. Arvid Lindblad interessat nara kif ħajmur. Hemm ħafna fatturi. Issa nhar il-ħadd li ġej il-paroli jieqaf u l-azzjoni tibda. Eżattament. Mela, Pier Mario forsi fil-qosor l-ewwel kummenti tagħkom. Mela, ħalibda Mario ħallu l-esperti għall-aħħar. Ok. Le, nemmen bħalma qal Andrew ġifieri nkompli miegħu. Sorpriża kbira dis-sena, ġifieri l-affarijiet kollox jisa meta ħallu vera hemm ċertu
affarijiet li juru l-Ferrari u l-Mercedes qed jiċċaqlqu fid-direzzjoni tajba, però nemmen li ħadd għadu ma kienx ifidih sewwa x'jista' jsir ma jsirx. Nemmen li tfadal ħafna għalkemm hemm xi bħalma semmejt Justin Martin qed insemmhom iktar tard li nemmen ħajkunu batuti s'issa. Yeah. Naħseb fina Mario Andrew tnejn messew it-topics eżerjanti għal dis-sena. Naħseb at this moment in time ma tista' tgħid xejn, ma tista' tikkummenta xejn. U ma jfissirx li wara nhar il-ħadd li ġej ħansiru koll esperti, ħalnieħu l-oġġettiv li attenti. Naħseb tant hemm affarijiet differenti, tant hemm variables li għazbis nafu sa jsir, u naħseb mhux aħna biss, jiġifieri bħala dilettanti, imma naħseb anke l-istess timijiet. Jiġifieri wieħed irid jara. Żgur il-fattur ta' min ħajkollu his house in order from day one ħajkun at an advantage, jiġifieri for sure. Għax jien fl-opinjoni tiegħi, jiġifieri tajjeb li tbiddel regolamenti, imma li tbiddel regolamenti drastikament kif sar issa, kważi qasem ħansejħela Formula 1, għax ġiet xi formula kompletament ġdida u la nafi 1, 2 laqqas 3. Jiġifieri naħseb jiena irridu nistennew il-ħadd li ġej u mbagħad wara t-tellieqa nibdew nikkummentaw. U for sure ħajkun idea ta' xi ħaġa ta' xi qed ngħid l-ewwel 4-5 tlielaq letteralment ħanaraw compendium ta' affarijiet sejrin l-emmulaw. Imma insomma, it's part and parcel of the fun. Having said that, nispera li ma nkunux disappuntati, għax, again, kif semmejt, tant hemm parametri differenti li u naqra ta' inkubu għal-jom. U naħseb rispett kollu aħna bħala dilettanti, ġifieri is-sitwazzjoni ġiet komplikata ħafna issa. Tifhem, ma insomma, ikonna ċans titkellmu anke fuq il-regolamenti iktar tard. Mela, jiena f'minux kienu wkoll it-testijiet fil-Baħrejn u jidher li il-Mercedes u l-Ferrari kienu l-aqwa żewġ timijiet illi kellna. Taħsbu li ser jkunu huma l-favoriti għar-rebħ tal-kampjonat? Andrew, ħanibda bik. Ħanitkellmu fuq it-tim tiegħek l-ewwel. Naħseb għadu kmieni biex wieħed jgħid għax dak Red Bull ma jidrux li qegħdin mil il-bot, ħanibdew hemm għad xejn għad ma nafu xejn, ovvjament rajna mit-testijiet. Biss jidher li hemm konsensus fuq Mercedes u Ferrari kellhom l-aħjar test. Hemm concerns fuq il-Mercedes fuq l-affidabilità tal-magna kellhom problemi waqt it-testijiet, jiġifieri mhux kollox wartu żgħar biex ngħidu kollox, li laqtitna ħafna speċjalment fit-tieni test mill-aspett Mercedes bil-kemm għamlu long runs, race simulations, full race simulations, kienu għat jgħamlu ħafna, u laqas ma għamlu low fuel run li ħafna drabi timijiet jgħamlu, skużani lej l-aħħar tat-test, tal-aħħar test, li jisom bil-kemm ridu jikxfu idejhom Mercedes, li wieħed jista' jgħid li kważi tant kienu kalmi u hemm ċertu arja ta' ċertu konfidenza li laqas ħassew il-bżonn jagħmluhom. Iżda wieħed xorta jrid jara fuq it-trakka fit-tlielaq li ġejjin. Imma ara qabel ma bdejna testijiet u kollox naħseb kien hemm konsensus kbir li l-Mercedes ħajtlu għal dan l-istaġun favoriti, partikolarment minħabba l-fatt il-magna ġdida. Tajjeb. Naħseb mhux li tant kellhom xi test ħażin Mercedes pereżempju li wieħed jgħid mhumiex favoriti daw issa żgur. Imma xorta naħseb qegħdin viċin ħafna l-ewwel erba' u wieħed għad irid jara kollox. Pierre, min-naħa tiegħek il-Ferrari d-darba jidru qegħdin hemm, Mina forsi xtaqt ikkommenta naqra ma' Andrew ħalli noħroq naqra ta' polemika ma tantx naqbel miegħu eżattament fuq l-interpretazzjoni tal-magni. Fl-opinjoni tiegħi naħseb il-bażi tal-Mercedes tanti tajba li they went out of their comfort zone. U għalhekk kellhom dak it-tip ta' inconvenient. Ma ninsewx li hemm din biċċa xogħol tal-18.1 u 16.1% regarding compression ratios li
Ftit ta' snin ilu konna ngħidu l-Ferrari għad fil-but tal-FIA, ma desta dis-sena l-Mercedes jidher għad fil-but tal-FIA. Jiġifieri fil qegħdin ngħidu mod, issa fil-ħanatu concession, issa qed ngħidu l-aħħar tal-kampjonat ħanħalluhom għaddej. Ma ninsewx li illum il-ġurta teknoloġija tant avvanzat li meta inti qed tiddiżinja komponent ta' magna mhux eżattament kif kien qabel nagħmel il-forom u toħroġ minn fonderija. Illum il-ġurta bil-3D printing bażikament tant tidħol f'dettall. It-terminoloġija li huma semmew inħabba dak l-expansion ġewwa ċilindru, it is possible. Jien li ma qbilx magħhom li huma semmew il-housing tal-pistin, għalik il-connecting rod li jekk jagħmel movimenti tiegħu. Jiġifieri jiena pjuttost ngħid li l-Mercedes għal usma aħna għandna bażi tajba. Issa having said that aħna qegħdin nispekulaw bħalissa tax forsi jiġi ħadd ikun kompletament. Biss jiena nħoss li kien wieħed mill-ftit teams li isma' ħan irriskja u ħanoħloq id-diffikultajiet jien. Mhux tipo kif kien hemm timijiet oħra li għamlu 4-5 dawri u l-magna waqfet. Jiġifieri naħseb mill-ta' potenzjal bħala magna, naħseb il-Mercedes il-Ferrari, iva, ma ħanajbu kif inhi. Ġifieri Ferrari rajnhom ħafna snin li fil-bidu tal-kampjonat waqt it-testing wow, ħajr mbagħad 6-7 Grand Prix down the line jaqaf id-development jibdew bil-problemi u ma tkunx taf fejn din. Ġifieri jien ngħid għalija nżomm naqra saqajja mal-art u nistennew ftit oħra. Ma il-Mercedes u l-Ford jiena għalija kienu l-iktar żewġ magna impressjonajt ruħi. Il-Ford l-istess ħaġa, ġifieri il-Ford tajb li ngħidu li il-Belgian Ford għax 3 kwarti minnhom huma nista' l-Honda li serqu ir-Red Bull li probabbli bħalissa l-Aston Martin qed ibatu għax isma' fejn qabel kien tim tajjeb issa nofsu għandu tim ieħor. U meta ngħid dwar l-affidabilità għax aħna rajna żewġ breakdowns fit-test. Da testing fl-aħħar mill-aħħar, aħjar l-intoppi issa billi niġu l-ewwel tellieqa. Kif qed sinjal li forsi daw konfidenti joħorġu mill-comfort zone ħanajtek. Jiena minn ħalok kont nsemmi xi ħaġa oħra li ħallitna impressjoni mhux fuq ħafna tekniċi li kien hemm il-Bahrejn dik il-famuża Macarena Rearwing. Mario, ħanħu l-ewwel kummenti tiegħek, ma nixtieq nisma' ta' Pier fuqha. Dik ir-Rearwing tal-Ferrari li bdiet iddur ħallitna impressjoni tajba fit-testijiet. Mela, rikward jiena naqbel ma' tnejn li huma ġifieri kemm ma' Andrew kemm ma' Pier. Fil-fatt qed jiġobni Pier kif jitkellem għax jgħid tal-Ferrari kif għamlu diversi drabi fil-testijiet u wow u mbagħad ma jkunux konsistenti. U dik xi ħaġa li dawn l-aħħar snin badu l-Ferrari minnha. Naħseb il-Mercedes qegħdin hemmhekk però nemmen jridu naraw anke meta minna li Martin Brundle minna li għala, ma tikwotawniex jekk ma se żball, għallhom isma' il-Mercedes tajba, però titaraw fit-temperaturi issa ta' sħana. Ġifieri dik xi ħaġa li ħadd tikkonsidra wkoll. Il-Magna Ford rajda xejn fuqha u nemmen ħadd tkun qed hemmhekk ukoll. U l-oħrajn nemmen bħal McLaren u hekk li jistgħu jieħdu li għandhom magna Mercedes jistgħu jieħdu vantaġġi ċertu affarijiet li għandhom il-Mercedes bħala magna. U nixtieq nirrimarka fl-opinjoni tiegħi dejjem naħseb dal-kampjonat ħajnqasam fi tlieta, ġifieri. Għandek l-ewwel 5 tiġrijiet li ħajkun kulħadd ixxejker ruħu, jisomma warming up. U mbagħad sal-break, wara l-break inti għandek dak ix-xahar li ħadibda qisek mill-track 5 sal-break ħatibda tesperimenta aktar tgħid isma' fil-break nipprova hekk nagħmel ċertu affarijiet bħal meta ma' ħadd ieħor jew ħaw nipprova nagħmel aqwa. Ġifieri u mbagħad minn wara l-break kulħadd jafas il-gas speċi bħalma jagħmlu s-soltu. Però sissa perti jgħidu l-Mercedes u l-Ferrari, però l-Red Bull naħseb hemmhekk qiegħda magħhom ukoll. Fil-fatt Mario, naħseb semmejt punt tal-esperimentazzjoni, jiena nemmen li dis-sena id-development race jaf ikun fattur importanti fej forsi s-sena l-oħra qshom il-karozzi waħslu lej l-aħħar tal-life cycle tagħhom biex ngħidlek allura
Ma tantx konna qed naraw żviluppi tal-karozzi. Dis-sena ħa naraw ħafna u l-karozzi persi totalment tibda mill-qiegħ tistabbilixxi ruħha bħala karozza u kulħadd jibda jkun iktar familjari magħha. Allura l-iżvilupp jibda jsir kważi waħdu biex ngħid hekk. U infatti qed niftakar ukoll f'kumment li għadda il-number 2 tal-McLaren Andrea Stella fejn qal illi se tkun importanti il-development tal-karozzi din is-sena. Ukoll. Voldiri. Pier, fuq dik il-Macarena Rearwing, xi tgħidli tal-Ferrari? Mela, hemm żewġ affarijiet, hemm dik il-winglet li hemm wara l-exhaust. Ħanamlu ċara, ġifieri naħseb jekk il-Ferrari ma ġabu xejn tajjeb għal naqas jidher li aerodynamically, speċjalment il-parti ta' wara, kemm ħafna affarijiet li they seem to be working well. Ġifieri il-supports tal-ewwel il fuq, dik il-winglet żgħira wara l-exhaust, jiġifieri mill-aktar diffusers żgur li għamlu l-homework tagħhom biex raw fejn il-grey area fejn hom jista' jiżviluppaw. Sewwa, il-biċċa xogħol tal-spoiler idur. Mela, in principle huwa tajjeb, imma actually naħseb hekk rajtu dan l-aħħar kien hemm biċċa grafika ta' Giorgio Piola. Inti tiżżomm żewġ fatturi. L-ewwel ħaġa ma tistax tużaw kull imkien. It-tieni ħaġa huwa l-actuators li qed idawru u t-tielet ħaġa il-mument fejn ħajkollok dak id-disturb der x'indin qed għaddu. L-end product huwa tajjeb. Ma rridux ninsew li meta kellna d-DRS kien hemm dak il-ftit momenti fejn xin inti tala id-DRS, il-karozza ħaddum ftit biex tistabilixxi ruħha. Mela dis-sena għandek l-spoiler ta' qudiem u l-spoiler ta' wara, jiġifieri li ħajħarbtu kintu niżar braking. Jekk ħajkolli dal-imbirek ta' barbecue rig idur dawra tont, it might be very effective, but it won't work in a lot of ways. The only issue hija l-speed li qed iddawwara ma l-speed tar-riħ. Fil-fatt il-ħsarat li kellhom kienu hekk, jiġifieri ir-reżistenza tal-arja, l-end plate daret ħafna iktar malajr minn kemm dawwar l-actuator, għal kellhom ħsarat hemmhekk, jiġifieri mela jista' nagħmel ħanagħmel actuator li jdur, ħanagħmel frigger li ġidri f'postu. Jiġifieri it looks simple għax ħaġa da ddur, but in practice, jiġifieri it might be a little bit complicated, but the idea is good. Ħanamlu ċara. Mela, l-aħħar domanda li xtaqt nistaqsi ħansa sjalina kendu qabel ma mmorru fuq timijiet oħra. Hamilton, din is-sena x'taħseb? Narawh naqra aħjar? Jidher li ħareġ naqra iktar motivat, ħanajtek minn speċjalment l-aħħar tas-sena l-oħra, speċjalment der demotivat ħafna. Andrew, dak għax għandu tfajla ġdida, tamma, għenet kemm. Ma semmejt xejn. Kienet fuq il-ponta tal-sin imbetħalli nżommu. Isma, Antonello, suppost minn għanda ħarġek dak il-komment mhux minni, speċi inti, fimt? Le, mhux hekk. Kompli, Andrew, x'waqqafnik. Tibżax, Pier. Efem, tittara kif tmur il-Ferrari l-ewwel nies biex vera u nafu li fl-aħħar mill-aħħar meta vera ttieħ l-armi kapaċi. Imma ħajkollu sfida qudiemu b'sieħbu Leclerc mhux ħajgħaddi romblu minn fuq u żgur laqqas, jiġifieri wieħed ta' trid jara. U xi ħaġa oħra fuq il-Ferrari li xtaqt insemmi qabel ma nkomplu, itlu l-starts li kellhom fil-Bahrejn kemm kienu tajbin. U nemmen li se jkunu determinanti. Mario. Ifhem, itluq dejjem nemmen Ferrari waħda mill-aħjar ħaġa li fitluq dejjem tkun qed hemmhekk. Hamilton dejjem ma ġobna ngħidu hekk. Il-biża tiegħi li ħajkun hemm fil-Ferrari li daw jekk ħajkunu tnej tajbin, ħajspiċċaw is-soldu tal-Ferrari ħalenġu naraw tipo Charles Leclerc bħalma kien ma' Vettel, jiġġieldu l-pożizzjonijiet u ikissru punti ta' xulxin, nemmen. Issa jaf li da, għax da femmni waħda, da Hamilton champion tad-dinja kemm il-darba.
lek li xie ikun u daħat ma ħajċedi daħat jiġifieri għandhom tu number ones nemmen dis-sena. U bħala tluq ma ħajkun qudiem ħajolajt ovvja ħajkun vantaġġjat, però tittara along the race kif ħajspiċċaw pit stops u kif ħajftemu bejniethom. Ġifieri dad il-McLaren għarajnjom is-sena l-oħra u ħadmuha tajjeb u kien hemm naqra kritika wkoll għamlu żmien għax Verstappen beda ġej minn wara u dana, però ħadmu ħafna tajjeb. Sejdu naw il-Ferrari jekk qed jgħidu kemm huma tajbin daqskemm huma tajbin kemm qed ipallaw fuqhom s'issa impallaw insomma x'kienet nitkellem fuqhom ukoll. How they handle things now. Sewa wis, mela, niddiskutu naqra ndawru naqra l-folja issa u nitkellmu naqra fuq il-Champions. Il-McLaren ħajkunu qed jiddefendu ż-żewġ titli dis-sena, dak tas-sewwieqa u dak tal-kostrutturi. Pierre, kif taħseb qed tarhom se jiddefendu it-titli li rebħu s-sena l-oħra? Naħseb il-McLaren jekk ma ewrew xejn dal-aħħar sentejn kienet ir-resilience to fight back and win. Naħseb ninsew il-tlet titli li rebħu, ġifieri f'daw is-sentejn. Naħseb jiena il-comeback li għamlu u kif fl-opinjoni tiegħi Andrea Stella għat it-tim b'mod impeccabli, ġifieri jekk ħajżommu dat tip ta' momentum, jien konvint li ġifieri jekk bħalissa diet isma' Andrea Stella tgħid isma' x'qegħdin naqra wara u ħaġa oħra. Inħoss jiena li bħala setup u bħala progression tat-tip mill-lat ta' development u again, is-sena li għaddiet rajna fejn kif semma Mario għal isma' kien hemm id-drivers li jistgħu jissiltu ma' xulxin, naħseb jiena s-sena li għaddiet kulħadd li beda jgħid at one time isma' daw se jagħmlu ħajtqatlu ħajtilfu ġiex kampjonati, jiġifieri mbagħad he stepped in id-deċidew x'iridu jagħmlu u li kien hemm progression tajjeb tal-karozzi. Ġifieri jekk m'għandhom xejn tajjeb they're going to be there. U ma ninsewx li ħajsuqu bl-istess magna li għandhom il-Mercedes. Ġifieri tinsix li dik naqra weġa in his backside il-Toto Wolff li jien għandi supplier ta' karozza li mhuwiex di official team u qed jagħmel dal-prestazzjonijiet kollha. Ġifieri all in all, it-testing qed jagħmluh il-Mercedes bħala magna. Issa McLaren they just have to get their act together, which I'm sure li ifhimha ma ħajkun hemm qed jissultu ma ta' quddiem. Għarif jiena dis-sena m'iniex qed nagħmel high hopes, ħanneħi parzjalment il-kappell tal-ġurnalistu nilbes naqra il-kappell tal-partitarju. M'iniex qed nagħmel daqshekk high hopes daqskemm kelli s-sena l-oħra, però nemmen illi minn 24 Pierre tlieta m'għandhomx jidħlu. Jiena onestament qed ngħidlek, jiġifieri jien kif intu fin nisegwi ħafna l-Formula 1 imma il-variables li għandna din is-sena we never came across them. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet, pereżempju l-MGUHH li ġi tneħħa, mela jien mhux tajtni parametri ġodda, jiena tajtek disadvantage. Ġifieri jiena kellek żewġ tiżraben biex tiġri bihom. Ħanajlek isma' żarbu minnhom ħanħodulek, da ħassu żarbuna waħda. Barra li qed ngħidlek iż-żarbuna li ħantik hija differenti u qed tilbes kollox ġdid. Ġifieri I think it is still very early days biex nibdaw nippuntaw subajna. Ifhem aħna tinsemmu kif semma Mario qegħdin nitkellmu tliet timijiet imma ma neskludix li jkollna xi wieħed mit-timijiet iż-żgħar that he got his act right u jkun qiegħed hemmhekk letteralment inaqqar il-punt li ta' quddiem. Ġifieri tipo xi ħass li da all of a sudden jibda jibrilla għalhekk Magna Ferrari għandhom ġifieri u aktar naqra l-ħinijiet li għamlu u ma stess qalu that they were sandbagging all the way ġo oħrajn għaliex ma sajna mmorru iktar. Kien l-uniku tim li ġera bil-wet fil-niexef u wkoll għamlu prestazzjonijiet tajbin tajjeb imnella. Ġifieri ifhimha kif qal tajjeb Mario bħalissa din impaxxu aħna u l-ħsibijiet tagħna ma qed irridu naraw. Eżatt, la qed insemmu ħsibijiet, qed insemmu l-McLaren. Mario, inti partitarju ta' Piastri u naħseb li din is-sena l-Awstraljan għandu xi jirrispondi. Hekk nemmen li jekk semmejt tlieta għandu jħodhom x'nagħmel mhux sew issew.
Issa Norris għal-kampjonat joqgħod daqsxejn kwiet jipparkja. Apparti ċej. Le, Le, Piastri nemmen jiena ħanejlek, verità nitkellem, jien qatt ma kontx parlitar tal-McLaren. Taf inti, ilek tafni kont parlitar ta' Vettel u kont fundamentalista jisni fuq kollox. Però meta spiċċa Vettel mix-xena tal-Formula 1, jiena bdejt insegwi l-Piastri fil-Formula 2 kont diġà insegwi hemmhekk. Kemm hemmhekk darba ġej. konna nsemmuh Mario. ekku, Tiftakar? Mela. Kont noqgħod naraħ il-Formula 2 li ma naraħ meta Piastri ħasem biex kont ħadd gost naraħ tiġrija minnhom u tiġrija nserta kien ħabat għala kif kien jaħbad Vettel. Bit-traskuraġni tiegħu dan naħseb jiena jkun ċewka. Biex ma ntawwajx nemmen li l-McLaren għandhom tant u ilhom issa konsistenti, naħseb ilhom daw l-aħħar 4 years. Jaqdu t-tim jagħmlu isa dak it-team team spirit bejniethom, id-drivers orra ikun hemm dik il-pika dik ovvja, it's healthy. Però Andrea Stella tal-ġen anka kif jagħmel l-affarijiet, anka kif jitkellem mhux wieħed qed ipalla fil-vojt, nemmen il-McLaren hemm ħajkunu. Iż-żewġ sewwieqa huma bravi u vera Pierre semma l-ħass, jien naħseb insemmi l-Alpine dis-sena li nemmen jiċċaruq daqsxejn. Mhux qed ngħidlek ħajqelbuha, imma nemmen li jkun hemm tiġrijiet li ngħidu smara x'qed jagħmlu daw. Dawk Magna Mercedes u nemmen jiċċaruq daqsxejn ukoll dis-sena. ifhem, Jiġifieri- jiena għal minn forsi segwa l-ewwel programm ta' Formula Predictor nhar il-ġimgħa jiena addirittura għamilta żart fejn bħala sorpriża qed illi ħajkollna iktar minn 400 jirbħu telliqa dis-sena u saħansitra semmejt tim ieħor li s'għadu ma semmiex imma li nemmen li għandu s-sewwieq li he can do the job qed nirreferi għal Williams, Carlos Sainz. Jiġifieri li għandhom Magna Mercedes ukoll. Biss qabel ma nibdew nitkellmu fuq it-timijiet iż-żgħar anke biex nagħlqu l-ewwel parti tal-programm, Andrew, Red Bull, era ġdida, Magna Ford, teammate ġdid ukoll. Ħanibdew minn dik, kemm se jkun determinanti għat-tim Awstrijak li iżomm karozza kompetittiva li tgħin il-Max Verstappen jgħid tiegħu fil-ġlieda ref tal-kampjonat. Ħollu jorbot li jkollhom karozza kompetittiva biex nżommu bil-ġlieda nut li noqogħdu induru mal-lewża. Ara, li hu żgur naħseb ħasdu ħafna nies kemm kellhom test relattivament smooth, speċjalment fejn tidħol l-aspett tal-Magna Ford. Nasab ħafna nies meta raw li Red Bull ħajkollhom Magna Ford, ħalli ħafna minnu in-house operation ta' Red Bull, ta' nies li kellhom mal-Honda. Nasab ħafna ma tantx kienu ottimisti fuqhom ngħid il-verità. U naħseb jiena sorprendew lil ħafna nies u kif kważi semma Pierre li daw jidhru li ħarġu mill-comfort zone tagħhom il-Ford u jidher li hemm potenzjal ħanajtek, jidhru li qed jippromettu sissa. Forsi jaf ikollhom vantaġġ timijiet mal-Mercedes, speċjalment fejn l-aspett tal-Magna. Dik l-esperjenza meta forsi jiġu d-diffikultajiet anke kif biex jiżviluppaw il-qudiem, jiżviluppaw il-Magna qudiem, jiġifieri xorta mhux se tkun faċli għal-Ford, imma jidhru li ħajtilqu minn punt tajjeb, ħanajtek. Verstappen u li hu bħala sewwieq da ħal-kampjonat 4 darbiet. Is-sena oħra fl-aħħar mill-aħħar minkejja kollox kull ma tela fil-kampjonat 2 punti u nafu kemm meta jiġi iċ-ċans joħodha u tajjeb ngħid sena oħra l-iktar sewwieq li rebaħ tlielaq kienu jekk m'iniex se żball rebaħ 8 s-sena l-oħra. 8 tlielaq b'kollox. Jiġifieri jekk ikunu kompetittivi, jekk ikunu b'daqqa ċans li jieħdu rebħiet,
Hemm ħajkun m'għandix dubju, rajni għas-sena l-oħra, alla volja ma ħarx il-kampjonat, jiġifieri jiena naħseb kellhom bidu inkoraġġanti, ħanajtek, ir-Red Bull. Kemm ħajkun biżżejjed biex jieħdu l-kampjonati, imqarta sewwieqa storja differenti totali. Ħaġar, Pier. Antonello, ħaġa żgħira li biex nendorsa ftit li qal Mario, is-sena li għaddiet Ġulaj kelli ċans intervistajt il-Ellen Prost u fost affarijiet, speċi tkellima fuq il-kampjonat u ħaġa oħra. L-Oscar Piastri he singled him out. Ġifieri semma l-kampjonat u semma l-Oscar Piastri. U waħda mill-affarijiet li qal kien qal jien nara lilu meta kon żgħir. And that is saying a lot. Ġifieri meta tara driver bħal Ellen Prost, nafu minn fejn ġej, nafu l-mentalità tiegħu, nafu l-progression tiegħu kif kienet. U qed iqabbel l-Oscar Piastri miegħu. Da mhux aħna din nitkellmu għaw, qed nitkellmu fuq Ellen Prost. Ġifieri that holds a lot of weight. Qed tifhem, it holds a lot of weight. Oscar Piastri was nowhere around, mhux jiġifieri kien jagħti deħ u kien qed jikkomplementah. Ġifieri kif qal tajjeb Mario, il-potenzjal ta' dat tifel jagħtem. It's a case of waiting for the right opportunity, nothing else. U minn sewwieq Franċiża sewwieq Franċiż ieħor biex nagħqdu l-ewwel parti, Ħaġar. Kif se jirnexxielu jikser dis-seħħta tat-tennis iġġu tar-Red Bull? Pier. Jien ħanibda. Yuki Tsunoda dil-ġimgħa qal jiena jgħid lesta f'nofs il-kampjonat ħanerġa' nsell insuq mar-Red Bull u jiena bdejt ngħid għadda x'qed jgħid jien, għadd x'qed jiġri. Ħanaraw nerġa' naraw musical chairs dis-sena wkoll. Jalla li lej, ġifieri Isaac Hayter jiena l-istess, ġifieri hemm potenzjal. Biss meta tissiret ma' monstru bħal Max Verstappen, letteralment ma nistax ngħidlek l-aġġettiva x'qed impost pubbliku għaw, ma naħseb mhux żiemel bit-tnejn trid tkun ma you have to be prepared to beat Max Verstappen off track u on track. Ġifieri jalla li jingrana ma naħseb daħ jkun il-ħames driver li kien miegħu, ġifieri qegħdin nitkellmu minn Ricciardo kien li wieħed li kisser u mbagħad wieħed wara l-oħrajn letteralment ballpins kienu għedin jaqgħu. Ġifieri jalla li jsib postu, imma again, Max Verstappen sena wara l-oħra u kif qal tajjeb Andrew, is-sena dit ma rebaħx il-kampjonat, imma naħseb kienet was his best year. Ġifieri l-mod kif immanagġja il-kampjonat kien jgħid defense baqa' jattakka to dilastru. Ġifieri and that shows that makes a world champion. Mhux sempliċement biex l-ebda mertu lil Lando Norris, ma hemmhekk turi l-kapaċità tiegħu u dak il-ħin bdejt nimmaġna Ayrton Senna, bdejt nimmaġna Michael Schumacher għandu karozza inferjuri and doing his utmost to outperform other people. And that is what makes a world champion. Mela, grazzi lill-mistednin tagħna din l-ewwel parti tal-programm, se mmorru għall-waqfa ta' reklami, kemm neħdu tazzilma wkoll min-naħa tagħna qabel ma nkomplu niddiskutu fit-tieni parti tal-programm, għaldaqstant ibqgħu magħna isimgħu il-messaġġi li qed jgħaddulna l-sponsors tagħna li ħeġġukom tusaw is-servizzi tagħhom ukoll u mbagħad nerġgħu nirritornaw għat-tieni parti. Ibqgħu magħna għax dalwaqt inkunu magħkom nerġgħu. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna
Għal iżjed informazzjoni, El Catalan, ir-ristorant għalik. Eabed.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Eabed.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla qegħdin nitkellmu fuq il-kampjonat dinji tal-Formula 1 li se jibda fit-tmiem il-ġimgħa li ġej ġewwa l-Awstralja. Qegħdin miegħi Antonello Abela, għandna l-Andrew Zarb, għandna lil Pierre Vella, għandna lil Mario Zappardi. Nisperaw illi qegħdin magħna intom ukoll u nfakkurkom li min jixtieq jgħaddi xi kumment jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa ma' din ix-xandira. Mela, Mario diġà ċċenna għaliha u tajjeb illi issa niftħu ftit fuq il-kriżi tal-Aston Martin. Kien hemm ħafna aspettattivi fil-bidu tal-istaġun, Adrian Newey, tim ġdid, imma milli jidher il-Honda reġgħet għaxqitha. Mario, ħanħu l-ewwel kummenti minn għandek. Nkun sinċir miegħek rigward l-Aston Martin u Honda ma tant segwejt, mhux ħanat indur magħhom, jiġifieri kont qed nistenna aħjar anke fil-practices, jiġifieri, però ma tant segwejt il-problemi li hemm l-Aston Martin mal-Honda, jiġifieri ma sax nista' nitkellem ħafna fuq dal-aspett. Però jekk dawn dis-sena mhux ħajkunu tajba, ħajkollhom dak ix-xejka fit-tim stess għax nemmen Alonso mhux ħajqgħod ċiċċieq beqqi speċi u ma jgħid xejn. Adrian Newey ġejja pressjoni fuq u qatt bħalma nafu mill-passat qatt ma wqaċċajt meta għamel l-affarijiet, jiġifieri jafu jiċċaqalqu, però jekk m'għandekx il-magnet hemmhekk, isek għandek Zimmer tliet saqaj u jiġifieri jista' jkun sabiħ iż-Zimmer smat fejn toħodlu ritratt. Imma jekk ħaġġibu minn saqaj Zimmer jgħid ir-ritratt ħajkun ikraħu. Andrew, x'taħseb? Bdew jidru li bdew fuq ħażin ħafna u jiena naħseb kien hemm naqra overhyping fuq l-expectations. Jiena hija anke sena oħra t-tim beda jidher dysfunctional, Newey u mhux Newey, ħankun qed kollox. Anke l-fatt li eduh team principal ma tantx daqqit li, ħankun onest. L-iktar sinjal li rajt dis-sena li qalbi bdiet tajt da ma tantx jidher li hawn l-affarijiet in order kien meta fit-test tal-Barcelona damu ħafna biex waslu. U f'qalbi qed damu iktar milli suppost dak, kull m'għamlu xi ġurnata u ma tantx kellhom xi reliability ta' barra minn hawn.
U mhux qed jidhru xi promettenti l-affarijiet, x'inġejna l-ewwel test ta' Baħrejn. L-affarijiet xejn ma qalbu għal aħjar, anzi ħarġu iktar fil-beraħ il-problemi li hemm, ħanajtek. U jidher li ħajkollhom triq twila biex jerġgħu jirkupraw dis-sena. Jiena ma nafx, ma kull meta Pierre il-ħabib tiegħek Alonso u il-Honda jingħaqdu l-Ingliżi jgħidula it's a recipe for disaster. U minix qed neskludi li da se taqbiżlu u jibgħathom jixxejru mal-ewwel ċans li jkollu ma ħan isma' tiegħek. Li ma temmi xejru jistgħet il-każ. Biss naħseb il-lejla qegħdin naqblu fuq ħafna temi. Kumment li semma Andrew. Jiena personalment dal-istess ħaġa kif għamlu l-Ferrari Matteo Binotto. Jiena fl-opinjoni tiegħi Adrian Newey qatt ma kellu jkun team principal. Adrian Newey bniedem tekniku, meta inti għandek bniedem tekniku, ħalleh bi kwiet jaħdem waħdu, il-management tat-tim jħossib xi ħadd ieħor, imma poġġieħ post where he's going to excel. Mela dik l-ewwel waħda, dik l-ewwel kumment tiegħi. It-tieni ħaġa nafu biżżejjed li Honda semmejt il-McLaren inti, ġifieri il-Honda meta jidħlu bi prodott ġdid ikunu innovattivi ħafna, ġifieri nafu fejn qiegħed huwa stabilit l-intercooler tagħhom kien innovattiv meta bdew u baqgħu bl-istess architecture u l-istess ħaġa għamluha. Adrian Newey is a very demanding person, ġifieri u jaħdem very compact mill-lat tal-body tal-karozza. Fil-fatt ħarġet fil-beraħ f'dal-ġranet li 5 mit-tim tal-Aston Martin qegħdin il-Ġappun jaħdmu mal-Honda u waħda mill-problemi li kienet ovvja, speċjalment l-aħħar breakdown li kellu Lance Stroll, deret li karozzi jsolvu li sadin marret engine brake, waqaf kollox, ġifieri min segwa l-onboard u semma wkoll tajt isma' x'ġara. Mela issa qalu isma' li l-karozza dan hemm vibration li qed tiddamagja il-batterija. And that is saying a lot. However, it's not something li ma tistax tikkura, ma tistax tirranġa. Issa iddependi ħafna affarijiet. Ma ninsewx li l-aerodynamics tal-karozza ma rejnihomx in action aħna kif qal Andrew kemm ġrieddi 5 laps, 20 lap, ġifieri mhux eżattament taċ-ċans li jqogħdu jesperimentaw u jaraw u jiġbru d-dejta. Fil-fatt waħda mill-affarijiet li Alonso qal għala qegħdin barra li qegħdin on the back foot għall-inqas tim li ġbarna dejta. Għaliex, għax 3/4 mill-ġranet li kienu ġewwa l-Baħrejn, speċjalment it-tieni session, meta l-karozzi bdew jaħdu, kulħadd jiġri bir-rejk u kulħadd jiġbor id-dejta. Għalissa mmorru d-dar bikwitna. Infatti, jekk niċċekkna l-istatistika tal-EPS li daru, l-Aston Martin daru 334 dawra biss. U it-tim ta' fuqhom kellu kważi 250 dawra iktar, il-Cadillac 586 biex ukoll Pierre. Tassumi qed titkellem fuq it-test tal-Baħrejn biss. Yes. Iż-żewġ testi tal-Baħrejn biex anke nkomplu nsaħħaħ l-argument li qed jgħaddi Pierre. Ġifieri wieħed irid jara naqra Adrian Newey mhux bniedem li kien x'imkien u żbalja, ġifieri u fejn meta żbalja naħseb qasbis indunajna, aħna xorta l-karozza kienet qed tiġib riżultat tajjeb, imma meta titkellmu fuq il-magna it's the heart and soul, ġifieri se jkolli l-aqwa aerodynamic car jekk m'għandix mutur li qed jippuxxa il karozza. Ifhimha. It might be an agonizing year. Having said that, jiena qatt semmejt il-Fernando Alonso, jien iktar il-Lawrence Stroll ħanibda ninkwieta, ma ninsewx li f'dan ġranet l-Aston Martin biet 3/4 mix-shares tagħha. U mill-att ta' production car u mill-att ta' Formula 1 car diġà tilħajt jisu Great Wall of China. Ġifieri jekk dawn mhux se jmorru tajjeb u l-investiment li għamlu bil-fabrika ġdida u buntan ġdid, to be fair with everyone, I don't know what's going to happen with the team. Ġifieri da jew Lawrence Stroll ħareġġa jippompja xi balla liri to keep the ship afloat, jekk le, ifhimha, God help them,
Ma ejja ma nifaxxawx rasna qabel il-waqt. Bis this moment in time, naħseb kulħadd l-erba li aħna stennejna l-Austin Martin ħatkun fuq qudiem u ħanajdu wow what a car, which unfortunately it's not the case. Le, żgur mhux se jkun dan il-każ. Dan il-każ għalissa qed nitkellmu fuq l-Aston Martin. Ta' min ifakkar ukoll li wieħed mill-sponsors ewlenin tagħhom huwa l-Aramco. Sfortunatament hemm kwistjonijiet xejn feliċi għaddejjin fil-Levant nofsani għalissa u forsi nixtieq niddedika ġiex minuti ukoll biex naraw infatti hemm xi aħbarijiet li qed jgħidu illi t-tlielaq tal-Baħrejn u tal-Arabja Sawdija appuntu jinsabu friskju għalkemm l-F1 u l-FIA qegħdin jimmonitorjaw is-sitwazzjoni. Hemm ukoll infatti għajdut ma nafx hekk Pierre jistax jikkonferma illi f'każ li jaqgħu dawn it-tnejn possibilment jidħlu Imola u Portimao, jiena smajt ukoll b'xi reschedule. Ma nafx hekk forsi għandek xi aħbarijiet oħra. Ta' Imola biss jien niftakar 6 snin ilu meta naħseb tiftakru meta ikkanċellaw il-Grand Prix tal-Baħrejn meta kien hemm dak is-civil unrest u Okay. Mela, misajdilkom l-ebda state secret, ġifiri, dakinhar il-gvern jew l-awtorità tal-Baħrejn għax ma nafx hekk hemm gvern hemm. I'm going to be metaphoric, ġifiri, jekk il-participation fee kienet 280 million, ġifiri li jagħti l-istat or whatever biex inti taħħawsja il-Grand Prix. U di ġiet ikkanċellata, ġifiri dat particular year minn 280 il-Baħrejn taw il-FOM 320 million. Sempliċement biex ikollhom garanzija li s-sena ta' wara jkunu għadin fil-kalendarju. Jiġifieri jekk aħna din nitkellmu f'żewġ Grand Prix li mhux se jkunu hemm il-Liberty Media u l-FIA u l-FOM kollha kemm huma ġifieri daw kulħadd fl-istess basket u rights il-flus xorta ħajdaħluhom. Bear in mind li circuit Asmin l-advertising ma jdaħħal, is-circuit kun ma jdaħħal huwa mill-beħ tal-biljetti, ġifieri dawk il-billboards li naraw, dawk huma proprjetà tal-FOM, huma jimmaneġġjaw bħal kwalinkwa ħaġa oħra. Ġifieri bear in mind, jekk it-telliqa ma ssirx, daw il-miljuni xorta ħajdaħluhom. Issa, jekk aħna ħanalteraw għal Imola, jew ħanalteraw għal Portimao, isma' logistically, what's going to happen? It-tickets kif ħajbdew jinbew, ġifieri illum il-ġurnata peress li l-kampjonat huwa daqshekk massiġġ u kollox fuq xulxin, it might be a bit difficult. However, naħseb with hand on heart, jiena fil-fatt il-biraħ tlula kont nitkellem minn xi ħadd tal-Pirelli li għadhom il-Baħrejn, jiġifieri kienu għadhom taking stock moving to Australia, u l-fatt għatlu smatlu ħares għatlu intom se tagħmlu. Għalli għaw ta' twerwiraw, għalli ġifieri għax għaw kommozzjoni kbira għalli mill-lat tal-affarijiet kif huma sejrin. Għalli having said that, għalli it's not impossible li aħna morru lejn l-Awstralja, għalli but it's going to be very difficult to return għal ħafna raġunijiet. Għax li nista' ngħidlek hija li ħafna nies li telqu illum qegħdin nitkellmu l-bidu tal-ġimgħa, ġifieri normalment bejn it-tnejn u t-tlieta inti konsidera l-Grand Prix you start your voyage. Ġifieri jekk da 3/4 minn nies kunu ħajgħaddu minn Dubai, mela bħalissa kulħadd jgħid Panic Station, kont qed narissa servizz fuq l-aħbarijiet Ingliżi. Fejn għal-isma' ħafna li kienu sejr l-Awstralja Grand Prix ma jafux letteralment se jagħmlu. Ġifieri this might be an issue. It might be an issue for a lot of things. Issa nassumi nibbukkjajt u aħna bbukkjajna se il-Baħrejn jew Saudi Arabia u tinqaled il-biċċa ta' xogħol. Nista' assiguraka li kollha kemm aħna bħalissa naqdu nikkanċellaw għax itul bi suicide li ħadd mur ġo post. Akka kik għadek kalmaw l-affarijiet. Jiġifieri jien ma naħsibx li il-Liberty Media jew kellha l-FIA jieħdu dan ir-riskju u jistejġjaw race hemmhekk meta tul bi suicide lilu. Ġifieri U forsi jekk nista' nsaqsik domanda, Pier, jekk daw vera f'każ li jiddeċidu jħassru t-tellieqa, ovvjament nissoponi ma jħabbrux għalissa, nimmaġina hemm commercial reasons le wara dik kieku. Il-problema tkun bear in mind li inti mhux sempliċement logistically mela. Inti in principle meta għandek away trips
m'għandix kif konna fl-antik, ġifieri kulħadd jippakja jmur, ġifieri int għandek żewġ timijiet li jekk l-argument wieħed il-Baħrejn li ħorjat l-Awstralja. Fil-fatt bħalissa mill-Baħrejn hemm speċi tal-leftovers għaliex damu 15 li sejrin hemmhekk, but they can do without them. Ġifieri mill-att loġistika da ħajdu isma' mela hemmhekk ma nissejrin u cancel. Imma mbagħad bear in mind, il-biljetti tat-trek, ġifieri n-nies ħajmorru hemm, il-booking tal-lukandi. Ġifieri hemm ma tistax tħalli mill-lum għal-għada, ma tistax il-Grand Prix tal-Bahrejn kien 15 wara l-Australja, konna jlek diġa kanċellaw issa. Imma the decision will be taken soon. Ġifiri, after all, it's not, aħna din nitkelmu tim, immet nitkelmu jien, jew aħna sejrin hemm. Naħseb kulħadd ikun irid peace of mind li tajt isma'. Sewa. Ta' nifakkar intu li il-Grand Prix tal-Bahrejn huwa skeda tal-11 ta' April u sissa u tal-Arabja Sawdija l-ġimgħa wara f'18. We're very close. La, għadin rib ħafna. Kas li għajdu jitħassru t-nejn li huma jirnexxielhom idaħlu żewġ titli Ewropej daqshekk malajr ma naħsibx jiena personalment. Għanajlek with hand on heart, I am seeing it very difficult. Jiġifieri. Wieħed forsi nifhem idaħlu ma tnejn ġat narat ħanajlek din is-sena partikolari, is-sena diħla kienet diġà is-sena li għaddiet kienet diġà grafi. Din is-sena il-bookings li kien hemm, all right, ġara xi ħaġa dis-sena li jiena qatt ma esperjenzajta, mela dak kien eżatt kif spiċċaw il-Grand Prix tal-argument tal-Awstrija, Monday, Tuesday of the following week, jiġifieri ħarġu l-biljetti u kull imkien kien sold out. Sewwa, issa l-ufesad dan reġa' ħireġ issa kien batch of tickets u ħafna stands ġodda li qed jinbnew. Jiġifieri letteralment qed jagħmlu makeshift stands to accommodate more people. Kif għatlek l-ewwel, ġifieri serkit il-flus mit-tickets idaħħal, ma jdaħħal minn xejn iktar. Issa, biex inti you get that mechanism in place at such a short time, it's going to be difficult. Ġifieri da bear in mind logistically qegħdin nitkellmu 220,000 ruħ, ġifieri fej qabel kont qed nippjana minn sena qabel, u issa within 3 weeks I have to organize myself. It's a bit of a logistical nightmare. Mhux qed ngħidlek li ma ssirx, but you have to factor out the location, x'memx. Ġifieri with hand on heart. If I have to cancel, I would cancel. Ħalli dawk it 2 weeks free, and but we continue with 24 races is already enough. It's more than enough. Exact. Fatt kif f'każ li tħassru jkollna gap ta' 5 ġimgħat kif tiġi l-affari minn Suzuka għal Miami. Eżatt. Forsi jiena ngħidu forsi nkomplu wkoll jiena nemmen li jekk ikun hemm telliqa fihom ma nimmaġina l-biljetti jinbelgħu mill-ewwel. Meta tqisu wkoll il-passjoni illi it-tifożi għandhom lejn il-Ferrari. Mela, lura għall-aġenda tagħna x'għad fadal diversi affarijiet x'taqt nitkellem fuqhom. Id-debut tal-Cadillac u l-Audi bħala timijiet uffiċjali u Arvid Lindblad l-unika debutant li se jkollna fil-kamp tal-Formula 1. Mela ħanħu round minant Mario u mbagħad nħu round minant il-komplement tal-panel rigward daw id-debutti. Rigward Cadillac nemmen ma tantx għandi high hopes fuqhom ħankun sinċir miegħek. L-Audi jekk nitkellem fuqhom ħankun bajjes għax jiena ħobb ħafna Ġermaniżi u nixtieqhom ikunu tajbin daqs il-Mercedes għax jiena kozzi Ġermaniżi jogħġbuna ħafna. Però nemmen li dis-sena jkunu in the midfield l-Audi. Issa qed nitkellem hekk għax nagħmel l-Aston Martin bħalma qrajt issa kont qed inqelleb kif qed nitkellem magħkom li aktar hemm spekulazzjonijiet li jagħmlu l-formation l-Apple Honda, l-Aston Martin Honda u jidħlu ġewwa jidhirgħu żewġ karozzi minħabba nuqqas ta' parti li għandhom. U jagħmlu mhux ħajaslu t-tiġrija allura minflok jaħdu dawk il-parts li għandhom matul it-tiġrija imma dik just rumor ngħidu. Nistennew naraw fl-aħħar tal-ġimgħa. Rigward Audi, nemmen
naħseb li kunem ċaqliqa mill-Audi, għalkemm fil-practices ma oġbuni xej laqqas minn naħati ħanejdu hekk daw kun nistgħu jkunu qed jagħmlu x'filastrijiet li aħna ma nkunux qed ma nkunux nafu x'inhu għaddej min-naħa tagħhom ukoll. Però nemmen li ikunu mal-mitfit ħanejdu hekk. Rigward is-sewwieq il-Rocky l-Landblad ma qed ngħidu sewwa. Lindblad. Nemmen li il-bidu għal-kampjonat ħajkun naqra triki għalih, bħalma kienu Rocky s-sena l-oħra, għax per eżempju ma ninsewx li l-ewwel semmejna Ħaġar, l-ewwel meta kien għamel dak l-iżball u għad jikbi u kemm għala kritika u hekk, l-lum il-ġurnata għal kulħadd xi qed tieni sit tar-Red Bull, ġifieri daw taf inti il-pressure li jkollhom, ġifieri ma tantx tista' tgħid ħafna fuq x'qed nistenna minnu ħankun sinċir miegħek minn hawn miegħek. Għax Ħaġar huwa persuna li tagħna risposti rismani kif daw il-kampjonat u kellu prestazzjonijiet tajbin ħafna. U nemmen li dan is-sewwieq jista' jkollu wkoll però skont imbagħad il-karozza skont ċansijiet tiegħu fil-midfield part għax nemmen dejjem ikun fil-midfield ukoll. U mbagħad skont l-abilità tiegħu li handle the pressure and driving skills. Endu, Mela, ħanibdew b'Cadillac u l-Audi. Nibdew b'Cadillac, ara, naħseb ħadd ma stenna li jkunu aħjar mill-11 tim mill-aħħar post. U naħseb minn daqshekk, naħseb ħadd mu sorpriż li huma lejn l-aħħar qegħdin. Iżda naħseb minn hawn u minn hemm xorta jidhru għal tim li għadu dieħel. Speċjalment meta tqabbilhom ma' xi timijiet li kienu daħlu fil-bidu fl-2010 speċjalment. Infakkar in-nies forsi l-HRT, l-Hispania Racing, u li kienu all over the place. Naħseb jidhru li hemm organizzazzjoni diċenti. Ħanajtek, jidhru organizzati mhux ħażin. Ħajbatu, ma nipretendix li ħajkunu aħjar mit-tieni mill-aħħar jew t-tieni mill-aħħar. Naħseb ukoll għenet il-fatt li Aston Martin bdew b'tanzi ħażin ukoll li effettivament naħseb kważi ġabu l-Cadillac jidhru li marru aħjar milli kien mistenni. Ġifieri Cadillac naħseb mhux sorprendenti li qegħdin lejla aħħar kif forsi mistenni. Iżda mhux li qegħdin maqtugħin, pereżempju ġieli jidħol tim ġdid. Speċjalment fl-2010 dak iż-żmien, ġieli laqqas kienu jirnexxielhom jagħmlu ħin within a range ta' 107%, il-Q1 107% time. Ma naħsibx li ħajkun il-każ b'Cadillac s'issa milli rajna. L-Audi naħseb każ ta' mhux ħażin imma mhux ta' barra minn hawn laqqas onestament li għal magna ġdida mhumiex straġi imma xejn impressjonanti, ħanajtek. Fuq Lindblad, wieħed issa jrid jara fit-tliela għal xejn, it-testijiet mhux sajdu ħafna u kien promettenti naħseb għalhekk ma tellawx daqshekk malajr ta' xejn jien ir-Red Bull minn daqshekk, issa rridu naraw fit-tliela sewa Pierre, forsi żdied xi ħaġa minn ħatijek jogħġbok? Ifhem, ma titkellmu Cadillac u Audi, Sergio Perez, Bottas, Hülkenberg u Bortoletto, ġifieri bħala pedigree ta' drivers dawn mhumiex neqsin, ġifieri kif qal tajjeb Andrew, veru din tajjeb, issa jiddependi kemm għandhom il-boot font il-Cadillac. Jiena kumment li smajt mant Oli Berman ftit tal-ġimgħat ilu u beda jgħid insomma fuq il-prospetti tiegħu għall-kampjonat ħaġa oħra, isma' ħanamlu ċara, għal aħna veru għandna l-magna Ferrari, għal imma aħna l-airguns li nbidlu it-tires
u inferjuri mit-timijiet l-oħra, għax aħna ma naffordjawhomx. Ġifieri huma jkunu dettalji daw li bejn u bejn tibda tgħid imma x'qegħdin nitkellmu da sempliċement fuq il-gun kif jaqla r-rota u inferjuri. Ġifieri Cadillac jiddependi kemm hu l-but. Sauber, l-Audi, sorry, forse, l-Audi again irrit nara il-development plan tagħhom x'inhi għax veru kien hemm naqra ta' diżastru fil-Magni, imma naħseb bħala tim. Veru qatt m'għamel xejn sa ċertu punt, imma dejjem kien ta' stoffa. Fin fl-opinjoni tiegħi dejjem ħajaslu, ma kienx xi ħadd li give them that extra push. U nemmen li bħal Kimberg u Bortoletto they can push the team forward. L-istess ħaġa kif jistgħu jagħmlu Sergio Perez u Valtteri Bottas. Jiġifieri mill-att ta' front ta' performance għandhom biex somebody can come back and relate. Fuq il-biċċa tal-inbled, daħan sduħ mal-lista li Lawson, ġifieri the whole works, li daw ġew kif diġà ċennajt qabel ma' Max Verstappen u damilhom letteralment rat. Tajliħa fil-testing is-sedit mar tajjeb, fil-practice sessions issa mar tajjeb, imma the proof in the pudding hija 22 karozza mhux 20 kif kellna snin ta' qabel u qed in the midst of the action. U jrid ikollok karozza li issettjat għalik u mhux qiegħda driver l-oħra u nafu li di għaxxu li kwalinkwa tim ta' għanam ġara. Ġifieri t-timijiet forsi iż-żar, imma il-maġġor parti tat-tim għavolja aħna ma ħadd ma jgħidilna xejn, imma tkun tidher li l-karozza tkun maġna u magħmula għal ċerta driver u mhux ieħor. Issa mbagħad jista' jgħid il-każ li jkollok drivers tipo kif huma l-McLaren li racing style tagħhom. Id-drivers meta inti tanalizzhom they are relatively closer to other drivers, and that is an advantage. Imma dak sempliċement it-tul, ġifieri jekk qed nitkellmu għandek driver twil u driver qasir, diġà ħajoħloqlok inconvenient fil-karozza mill-attaway distribution. Imma ifhimha, it might be a bumpy start for both of them. So, Pierre, ħalba ftit miegħek għal ġissa tajb li wkoll nitkellmu naqgħod fuq ir-regoli l-ġodda li ser ikolna din is-sena. Jiena preparajt ukoll grafika li issa nixtieq nippreżenta ħalli ukoll il-segwaċi tagħna jkunu jafu issa nitkellmu ir-regolament il-ġodda forsi Pierre. Nistgħu nagħtu naqra outline tagħhom sakemm nkunu qegħdin niddiskutuhom. Mela, il-karozzi irdu jkunu almenu 30 kilo eħfef u ser ikollhom wheelbase iqsar fil-waqt li ser titneħħa l-MGUH mill-magna u il-fuel ser ikun kollu sostenibbli. Ser tiżdied ukoll is-saħħa elettrika fil-magna. Dis-sena wkoll se tiġi eliminata DRS u minflok ser ikollna aerodinamika attiva li ħajkoll enfasi partikolari fuq il-wings. Fil-waqt li kull sewwieq ser ikollu l-faċilità overtake button li ttieħ iktar enerġija biex ikollu iktar ċans jaqla l-karozzi l-oħra biss. Din jista' juża f'żoni diżinjati fuq kull trakka simili bħalma kien jaħdem id-DRS. Il-karozzi wkoll se jkunu b'saħħithom għal meta jiġi jinqala xi impatt fil-waqt li fil-ġemp se jkollhom aktar protezzjonijiet u wkoll se jiżdiedu dwar għal meta l-viżibilità tkun baxxa. Pierre, forsi nistgħu nkomplu nelaboraw u nispjegaw naqra iktar dawn ir-regolamenti għal ħanużawek għal min forsi qed isegwina għall-ewwel darba llejla. Inti semmejt ħafna minnhom il-biċċa xogħol tal-hazard lights dik għadha minn Malta, ġifieri aħna Malta għal koħġa ta' xejn tiġi l-hazard lights biex tiftix il-pastizzi u l-Formula 1 qalu isma' ma jteżwel nagħmluha taħna. Malta jagħmluha aħna nagħmlu l-biċċa tax-xogħol. U fil-fatt kienet waħda miċ-ċajtiet li għadt Stefano Domenica li fit-tal ġimgħatilu għatlu smatlu ħanfittxukom taħna la ħatfittxuna li vuħiex. Tu dik trademark ta' Malta ta' ġifieri, insomma anyway. Ġifieri mill-lat ta' safety ovvja. Jiena l-preokkupazzjoni tiegħi, ġifieri għandna fil-bidu tal-programm tkellimna fuq kemm bidlu regolamenti. Issa ħafna affarijiet kif tissemmi inti nafu li qegħdin hemm u daqshekk ma nix ħanatu kasom iktar. Biss il-biċċa xogħol tal-overtake mode u tal-boost u tal-recharge
naħseb jien li qed insegwi t-telli għamil wara television ħadd ikkomplika li naqra iktar l-affarijiet. Għaliex? Għax l-ewwel ħaġa għandek l-overdrive. Mela driver jista' juża l-potenzjal kollu ma l-karozza ta' quddiem għandha sini ta' 290 km, l jista' jtellesa 330 km. Meta jien qed nuża l-boost, jekk l-batteriji spiċċat li mela jinsa nagħmel mela jiena ġej id-DRS, sewa, mela jiena qabel ħanuża l-bus biex niddischarġa l-batteriji, tajdim ma l-batteriji jista' jiċċarġjaw 300% iktar fas mis-sena li għaddiet. U l-batterija għandu 50% mill-100% tal-power tal-karozza. Ok. Nitkellem fuq u kun nikkomplika li l-nifsi, let alone jien qed nara t-telli u tibdajt bħalissa da xed jagħmel jafas il-boost jew l-overtake button. Ejjew tiġi ċarġa l-batteriji. Jiġifieri personalment qed ngħid are we taking away the beauty of driving? Sorry, let me rephrase that. The beauty of racing? Ġifiri, il-driver issa li tjoqgħod jgħid żomm naqra. U da ħanamlu ċara, ġifiri jien rajt statistika ftit ilu fejn il-recharge u l-overtake ħajkun kondizzjonat, ġifiri Richard, ħajkun kondizzjonat skont it-trek fej ħassu, ġifiri tipo Azerbajġan, ħajkun iktar ħafna ħjar, li inti ħajkollok iktar power minn Monza. U inti pin your heart tibda tajt kif jista' jkun Monza għandek dawk l-istrejt kollha, dak l-istrejt kollu, jekk jingħad quddiem, kif jien letteralment qed nafas il-gas, jisni għandi delimiter u ma stax nabżu. Minn ġej warajja m'għandu xejn delimiter, mela aħna għadna we're going to facilitate overtaking meta għanna daw l-inkubi li jien bħala ġifiri xrajna fil-practice mirra l-practice tal-Bahrejn. Bdejna naraw dawk it-twieqi spiega lek x'inhuma. But we don't know what was happening. Ġifiri, u meta rajna l-onboard, il-kommentatur ma għalli nixra, għetta dik il-bozza li jemmem me dak il-ħin qed juża l-boost. Għaliex l-ewwel ħaġa il-controls tal-mumi standard, ġifiri kull tim għandu t-tim tiegħu. Ġifiri, di tkun xi ħaġa oħra naħseb ħadd tikkomplika naqra ruħha għad-dilettanti. Jiena naf ħafna dilettanti bħali li qalu li isma' ma tafx xi ħadd tikkomplika ruħha l-istorja ngħidlek iva ta'. Jiġifieri u qalu li d-DRS ħaj spiċċa ma jgħidlek karozzi għaddu xulxin rieħ ħanaraw, rest assured. U ħanarawhom fl-inqas postijiet li nimmaġinaw li ssir. Tajli badet Spartan Parcel of Racing. Mhux nimmaġinaw f'xi Monaco. Le, anzi, le. Met inti għandek circuits, city circuits, tipo Azerbaijan, Monaco, hemm iktar ċans li daw l-affarijiet ta' recharging ħajkun iktar effettivi, għax inti meta għandek it-tool, you're not going to recharge, you're going to recharge meta għandek ħafna shifting of gears, braking fuq xulxin. Allura l-potenzjal ħajkun id-distanza tal-boost ħajkun ħafna iqsar milli Silverstone u Spa u Barcellona, tifhem fejn għandek daw it-tracks il-kbar. Mela, fadlinna verament ftit momenti biex nagħlqu l-programm tal-lejla u bħassoltu wasalna biex nagħmlu l-previżjonijiet għal kampjonat ta' din is-sena. Mario, nibdew bik. Law ħaġa nixtieq ngħid proset lil Pier għax weħħedni nismaw issa u ngħid kont nisimgħu l-ħin kollu ta' pero weħħedni le weħħiltni sens tajjeb ta' ġifieri għax jinhu biex nitgħallem ċertu affarijiet tekniċi ta' Formula 1 nammet il-mhix daqshekk tajjeb fihom, però meta nisma' lilek noqgħod kbierek u nipprova niġbor isni qed niġbor id-dejta għal ġo qalatij ngħidu hekk. Bħala previżjoni nemmen lil-Mercedes bħala Russell naħseb jiena li ħajkun qiegħed hemmhekk u mbagħad bħala u l-Ferrari ngħidu hekk, però bħala Ferrari ma tantx għandi opinjoni l-iktar wieħed li ħajkun b'saħħtu minnhom mentalment imbagħad. Għax nemmen li l-Ferrari jekk ikunu b'saħħithom it-tnejn bħala sewwieqa bħala karozza ġifieri mentalment ħajtlu ċertu affarijiet psikoloġiki li ħamlu xulxin, żgur 100%. Mill-passat li rajt bej Vettel u l-Grek jiena għajt dawk l-affarijiet. Nixtieq li Piastri ċaqlaq, però s'issa għadni daqsxejn xettiku fuq il-McLaren fejn ħajaslu ma kontx Mhix daqshekk faċli għax isu
għadna ma nafux fejn qiegħed kulħadd. Issu s-sena l-oħra bejn wieħed u ieħor kulħadd kien jaf li l-McLaren daħlu għall-istaġun favoriti. Dis-sena naqra kollox up-in-air għadu. Hemm żewġ affarijiet oħra, ejja ngħidu Mercedes, Ferrari huma probabbilment il-favoriti. Fil-verità, jekk tħares l-ewwel 4 timijiet, hemm żewġ sewwieqa biss li għandhom dik il-know-how li jistgħu jgħidulek Dave Binder and done it anzi 3 ħan ikkorreġi li nnifsi li saru World Champions li huma Hamilton ovvjament numru kbir ta' titli, seba għandek Verstappen u issa ovvjament għandek Lando Norris li huwa defending champion. Jiġifieri dak jaf ikun fattur jekk huma viċin ħafna ta' speċjalment jekk pereżempju l-Mercedes jibdew jiddominaw jew tkun xi ġiża Mercedes Ferrari u forsi Leclerc iktar huwa bil-kamp tal-Ferrari qed jisfida l-kampjonat kontra m'hemmx dik l-esperjenza, so mhix daqshekk faċli għalissa ngħidu min ħajħu l-kampjonat. Naħseb ħafna nies jemmnu l-Mercedes favoriti u naħseb jekk nazzarda ngħid jekk vera huma favoriti nemmen li George Russell kieku jsir champion. Imma it's all up in air. Għadna qegħdin f'stat fejn isna ma nafux fejn qiegħed kulħadd tal-issa. Pierre, your predictions. Naħseb jiena still early days li forsi ma semmejniex il-biċċa xogħol ta' sħana. Bej Barcellona u l-Bahrejn kien hemm kambjament kbir ta' sħana, biss sħana li kien hemm ġewwa l-Bahrejn ma kienx wow factor u naħseb is-sħana ħadd tkun fattur importanti ħafna, speċjalment mhux il-magna, speċjalment il-cooling tal-batteries. Ġifieri it's going to be something critical. Jiena biex forsi kif tajt, nikkunta ma naqbilx ma' Andrew għalli jista' jkun li Russell. Jiena personalment nara il-Kimi Antonelli għavolja żgħir immatura ħafna. Jiġifieri il-rate of climb tiegħu s-sena li għaddiet kienet xi ħaġa drammatika from race 1 sal-aħħar tal-kampjonat, jiġifieri kwalinkwa fattur. U jisset il-kas li George Russell rajna Lando Norris diġejt because he's going to be the next world champion. That can create a lot of undue pressure. Ġifieri din nafu dil-biċċa xogħol saret fuq Charles Leclerc, meta kien hemm ħafna pressure fuq u da letteralment meta inti m'għandekx l-istoffa tipo ta' Lewis Hamilton jew Max Verstappen that you can handle the pressure, that can come at a disadvantage. Ġifieri being a competitive car and a good engine and Mercedes will perform, Antonelli, I'm sure that we're going to see surprises, but kif qal tajjeb Andrew, it is still very early days, ġifieri naħseb nistennew xi 4-5 races biex nibdew naraw minn veru ħajibda qed jibda jirranka. Grazzi lilek Peter l-opinjonijiet u qabel ma nagħlqu u nibdew l-avviżi tal-aħħar, inħeġġitkom biex issegwu l-programm eċċellenti li qed ikollu Pierre ma' l-kollega Katrin Mikallef kull nhar ta' 3 fuq il-TVM Sport Plus pole position. Inħeġġitkom biex appart ovvjament il-programmi kollha li noħorġu aħna fuq il-kamra sportiva, issegwu wkoll il-programm ta' Pierre għax qed ikun interessanti ħafna. Jiġifieri u pubblikament nispeċi keep up the good work u keep up the good work you are doing. Mela, grazzi l-Pierre, grazzi l-Andrew, grazzi l-Mario tal-li lejla ġobhom jinaqdu magħna, grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huma il-Katalan, Ejjabet, Paper Avenue, The Barber Room u Sasfużon, ħeġġitkom biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri għaliex indirettament tkun qed intejnu l-kamra sportiva tkompli tella diversi kontenut ta' level. Infakkarkom ukoll li dan il-programm minn ftit ieħor se jkun fuq il-YouTube channel tagħna. Għaldaqstant tinsewx tidħlu hemm, tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut li noħorġu fosthom ukoll l-ewwel programm ta' Formula Predictor li tellajna nhar il-ġimgħa fuq xandarna nhar il-ġimgħa fuq il-Facebook page u mbattela eventualment ukoll
fuq il-YouTube page tagħna fejn għamilna jiena Wayne Mikallef bdejna nagħmlu previżjonijiet għall-istaġun li ġej. Formula Predictor li ħajritorna nhar l-erba' li ġej fit-8 bil-previżjonijiet tagħna għall Grand Prix tal-Awstralja. Ovvjament infakkarkom illi bħala Formula Wieħed issa ser ikollna diversi kontenuti interessanti u kol tilajn fejn bħassoltu naġġornawkom bit-timetable tat-telli għal-erba' il-ħamis noħorġu l-informazzjoni fuq it-trakka, ir-riżultati mal-jkun possibbli tal-kampjonat u tat-tliela wkoll klassifiċi 2, it-tlieta mbagħad tirritorna rokna interessanti tendru rigward l-istatistika li minn wkoll nirringrazzja l-Endru. Ser ikollna wkoll novità rigward id-Driver of the Day għal din is-sena fejn darba tkunu intom is-segwaċi tagħna li tivvotaw is-sewwi għal ħan nominaw aħna id-Dipartiment tal-Formula Wieħed. Għal daqstant għandkom ħafna raġunijiet għalfejn isservu il-kamra sportiva wkoll matul il-kampjonat dinji tal-Formula Wieħed. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Bello ma tfadal xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-kontu magħna llejla. Lejli tajjeb u ħudu ħsieb.